Skont il-Prim Ministru Robert Abela, il-Gvern tiegħu qed jieħu deċiżjonijiet li bihom qed joħolqu s-soċjetà iktar ġusta. Deċiżjonijiet li skontu qed jindirizzaw it-tħassib tan-nies u li permezz tagħhom pajjiżna qed jimxi l qudiem għalkemm fl-ebda ħin ma sqar kif sejjen lin-nies quddiem il-pjaga tal-għoli tal-ħajja. Il-ħadd filgħodu il-Prim Ministru iltaqa' mal-partitari tiegħu f'Ħall-Balzan u Ħall-Qormi fejn irġa' semma iċ-ċekkijiet biex jipprova juri li qed jissimpatizza ma' dawk li qed ibatu meta fil-verità il-ħajja qed togħla ferm aktar mill-100 euro li qassam. Il-ħadd Robert Abela injora wkoll il-fatt li niżżel lil Malta fl-84 post f'dak li rigwardja l-libertà tal-midja. Dan ifisser li f'sena l-Gvern ta' Abela niżżel lil Malta 6 postijiet e kif is-sena li għaddiet klassifikajna fi 78 post li diġà kien riżultat ħażin. Mill-2012 l-hawn il-Gvern niżżel lil Malta 26 post f'dan l-indiċi tant importanti. Meta indirizza lil partitari Laburisti Abela qal li l-Gvern tiegħu għandu l-kuraġġ li jibqa' jieħu deċiżjonijiet biex ikollna Malta aktar ġusta. Deċiżjonijiet li bihom il-Gvern Laburista bih l-isptarijiet ta' pajjiżna lil barranin u għadu sal-lum ma fetaħ ebda kawża kontra Vitus u Stewart sabiex il-flus li nsterqu mill-poplu Malti u Wawċi jintraddu lura. Abela qal ukoll li fiċ-ċentru tal-ħidma tagħhom hemm il-kunċett ta' ġustizzja fejn kulħadd jimxi l qudiem mhux għaskaptu ta' ħaddieħor iżda bil-ħiliet tiegħu. Għalkemm fl-ebda ħin ma kkundanna l-inġustizzi kbar li qed isiru bil-ħniżrijiet tan-nies tal-qalba, ħniżrijiet li kkonfermathom iswed fuq l-abjad id-deputat Rożen Kutajjar.